Fuq fom kulħadd, ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio. Fl-episodju tal-lum ser nittrattaw l-akbar traġedja li l-Awċin ħabtu wiċċhom magħha sa minn wara t-tieni gwerra dinjija, l-arqa ta' Luzzu f'Ħondoq ir-Rumin, traġedja li ħallit warajha 23 vittma, traġedja li kienet fuq fom kulħadd. Is-Sibt 30 ta' Ottubru 1948, is-sija u kwart ta' wara nofsinhar. Il-vapur il-Banċinu telaq mill-port tal-Imġar lejn l-Imtarfa. Madankollu, kaġun ta' riħqaw il-vapur kellu jniżżel lill-passiġġiera f'San Pawl il-Baħar. Saran it-tant, fil-Belt Valletta l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar bdew jinġabru numru ta' Maltin u Awċin biex jaqbdu l-karozza tal-linja li kellha twassalhom il-Marfa minn fejn kellhom jaqbdu l-Banċinu biex jaqsmu minn Malta l-Għawdex. Iżda qabel telqet il-karozza tal-linja, il-passiġġieri ġew informati li l-Banċinu ma kienx ser jagħmel l-aħħar vjaġġ lejn Għawdex minħabba li l-baħar kien imqalleb. F'din is-sitwazzjoni sar kuntatt mal-kumpanija tat-trasport bil-baħar bejn Malta u Għawdex. Il-passiġġiera kienu mweda li kien ser jintbagħat Luzzu minn Għawdex biex jaqbel il dawk li rridu jaqsmu lejn Għawdex. Għalhekk il-karozza tal-linja ħallit il-Belt Valletta. F'Birkirkara rikeb fuq tal-linja l-kuntistabli Mikiela Zoppardi. Meta dan sar jaf bl-arranġament tal-Luzzu, xin tal-linja waslet il-mellieħa, niżel u mar l-assa biex jagħmel kuntatt mal-assa tal-Imġar. Il-kuntatt sar iżda Zoppardi ġie marraf li ma kien ser jintbagħat ebda Luzzu. Meta ra hekk Zoppardi ċempel direttament lis supretendent Joseph Tepiro li kien responsabbli mid-distrett tal-Pulizija f'Għawdex. Din id-darba it-tweġiba kienet fil-pożittiv. Il-Pulizija intalbet tagħmel l-arranġamenti biex jinstab Luzzu li kien lest jaqsam bejn Malta u Għawdex. ċertu Karmnu Grima aċċetta li jagħmel il-vjaġġ bil-Luzzu tiegħu. Kienu 27 il-persuni li rridu jaqsmu minn Malta lejn Għawdex. Minn hawn il-qudiem jirrakkuntaw x'ġara n-nies li kienu fuq il-Luzzu u li kienu tkellmu mal-ġurnal Il-Berqa. L-ewwel rakkont huwa ta' Karmnu Attar, tfajjel ta' 15-il sena mill-Qala li kien jaħdem bħala fattiga f'ħanut tal-ikel fil-Belt Valletta. Wara ħafna taħbit sar arranġament biex inġib Luzzu minn Għawdex. Dan wasal il-Marfa l-ħabta tas-7 ta' filgħaxija u rkibna fuqu il-koll. Il-biċċa kbira tal-passiġġieri poġġew fuq il-poppa. Għall-ewwel sakemm għaddejna minn wara Kemuna l-ebda biża' ma qabadna iżda f'daqqa waħda Karmnu Grima sit il-Luzzu der imħasseb bil-maltemp li ltqajna miegħu tant li qalilna biex ninżlu Ħondoq ir-Rumien il-Qala. Iżda mill-passiġġieri kollha ħadd ma rid jinżel ħlief tnejn u għalhekk bqajna sejrin lejn l-Imġar. X'in wasalna fil-post imsejjaħ tal-Imġarraf ħassejna biża' kbir. Il-Luzzu beda jixxengel, l-ilma der dieħel, il-mewġ beda jaħbad magħna u f'daqqa waħda l-Luzzu inqaleb fuq ġenb u baqa' nieżel. F'daqqa waħda kien hemm konfużjoni tal-għaġeb, l-ajjad kien itarrax. Nikkalkula li kien fadal 100 pass għall-art. Jien maqbiss minn tal-ewwel, anzi aktar xkont minn tal-aħħar. Fittixt post fejn ma kienx hemm passiġġieri, dritt bist fil-baħar u tlaqtilha bil-hawn għall-Imġarraf jew taċ-Ċawl, post li nafu tajjeb. Ħdejja il-maħtmara Rita Butiġieġ mix-Xewkija u ż-żagħżugħ Mikiel Butiġieġ minn Nadur. Smajt xi kliem. Rita semmiet lil żewġha, Mikiel baqa' jom. Bdejt imbagħad nitħabad biex nasal l-art iżda għall-ewwel ma stajtx. Tlabt lil Madonna ta' Pinu. F'daqqa waħda mewġa tellatni fuq blata iżda mill-ġdid sibt ruħi fil-baħar. Ma qtajtx qalbi. Għamilt kuraġġ u rġajt ippruvajt nitla mal-blat u fl-aħħar irnexxieli.
ċurkett li kelli fidi għeni ħafna lil dik il-mara u lil Mikkel ma rajthomx iżjed. Kif sibt ruħi l-art, rajt dawl żgħir inemnem. Kien id-dawl tal-Madonna tal-Blat. Bqajt nimxi f'dik id-direzzjoni, sibt triq u qbadt ir-rotta ta' Hondoq ir-Rumien. Hemmhekk sibt fregatina li minna qbad xkora biex tostorni u ssaħħanni. Niġri u nħaffef wasalt il-qala. Mort il-call office u ċempilt ix-xatt ta' Għawdex. Kellimt lill-Pulizija tal-Assa u tajtu r-rapport li Lutzu kien inqaleb u l-passiġġieri kienu kollha fil-periklu. Wara mort id-dar u rakkuntajt kollox lill-ommi. Sibt xi flus u xi ritratti neqsin minn fuqi. L-għada filgħodu l-ewwel ħaġa li għamilt kien li mort ta' Pinu u tajt iċ-ċurkett lill-Madonna mirakoluża. Rakkonti ieħor mal-ġurnal Il-Berqa kien dak ta' Pawlu Zammit, żagħżugħ ta' 23 sena mix-Xara. Meta wasal il-Lutzu rajna li kien diffiċli li jirkeb kulħadd u għall-ewwel xi nies kienu sebqgħu l-art iżda imbagħad tabbejna kollha. Tlaqna u ċertu Leli Kamilleri miż-Żurrieq u membru tas-Soċjetà tal-Mużew bdew jgħidu r-Rużarju. Meta wasalna fl-inħawi ta' Kemuna lil padrun qedlu li kien dieħel l-ilma. Il-baħar kien imqalleb. Fil-konfużjoni li qamet ġejt milqud b'xi ħaġa. Żgur minn xi ħadd li prova jsalva. Imbagħad skappajt minn nies u qbist il-baħar u bdejt naqdef għall-art. Wara tant taħbit irnexxiel insib blata ħdejn taċ-ċawl u tlajt fuqha. Bdejt nisma' bostajjat tal-lajut, jien bdejt ngħajjat ukoll għall-għajnuna. Fil-bozz smajt il-leħen ta' Rita Buttigieg mix-Xewkija u ta' Mikil Buttigieg minn Nadur. Wara smajt krip li der li kien ta' raġel. Qedlu biex jagħmel kuraġġ, iżda wara ma rajtux iktar. Mixħud fuq dik il-blata dom tħin twil. Għal-ħabta tal-10 ta' bil-lejl, il-maħdawl ta' torċ u wara rajt xi nies jixħtuli id-dawl. Jien bdejt nitlob ħbula jew dajsa biex insalva. Lutzu berba tidwal għadda minn ħdejn Kemuna iżda reġa' lura. Naħseb li ġie biex jagħtini l-għajnuna, iżda fejn kont kien diffiċli. Iktar tard il-maħdawl joqrob lejja. Raġel derġej lejja u rnexxielu jasal sat-tieni blata fejn kont jien. Beda jipprova jitfali ħabel iżda kien kollu għal xejn. Ipprova jsalvani b'kull mezz iżda fl-aħħar qata' qalbu u qalli ma nista' nagħmel xejn. Jien tlabtu biex imur jgħid lil tal-familja. Għal-ħin ieħor der dawl ta' searchlight tad-destroyer li kienet fil-qrib. Rajt id-destroyer ħdejn Kemuna u għal ftit ħin tefet id-dawl fuqi. Bdejt inxejjer u ngħajjat iżda għal darba oħra kien kollu għal xejn. Bjiesi maqtuħ allura iddeċidejt li naqbes minn fuq il-blata u għalkemm ftit kont niflaħ irnexxieli nasal fejn żewġ blatiet fejn kien hemm iktar ken u sibt ruħi fuq blata oħra. Hawnhekk ilmaħt lil xi ħadd minn tal-familja tiegħi u ndunajt li dawn kienu ġew biex isalvawni. F'dan il-ħin inħoss lil min iżommni. Kien ħija salvu li bis-saħħa tiegħu sibt ruħi fuq l-art fejn ġejt motti b'kutra. Tlabt xi ħaġa biex nitrejjaq u tawni ftit whisky. Iżda kien fadalli nitla mal-irdum. Staqsewni jekk rridx nitla marbut ma' ħabel iżda ma rridx. Bdejt tiela mal-irdum u fl-aħħar bil-għajnuna ta' Alla u tal-Madonna irnexxieli nitla. Ġara wara ma tantx niftakar, ħlief li rajt li l-pulizija ikompli miegħi. Filgħodu sibt ruħi l-isptar. Mikil Buttigieg ta' 23 sena minn Nadur kien ukoll fuq il-Lutzu li nħakem mill-Maltemp. Malli libna, xaħat qabad miegħi u bajna niżlin fil-fond flimkien. Mbagħad skappajtlu b'xorta tajba pajtiela f'wiċċ il-baħar, tant taħbitu b'nifsi maqtuħ. Ġiet f'idejja landa tal-petrol bdejt naqdef bija lejn l-art. X'inhom ftit il-maħt il-blat u provajt naqbad miegħu iżda ma rnexxilix minħabba n-mewġ qawwi. Ippruvajt għal xi 12 darba iżda bla suċċess. Meta rajt hekk ħriġt ftit il-barra biex nistrieħ u hemmhekk rajt Rita Buttigieg mix-Xewkija.
Provajt nagħtiha lajnuna u tfajtilha biċċa sufra li sibt fil-baħar dak il-ħin. Mill-ġdid, erġejt fittix l-art u fil-pront u rajt raġel ieħor li staqsini fejn kienet l-art. Qedlu li tinsab fil-qrib u li kien baqalu biss ftit jardi biex jilħaqha. Malli qrobt aktar lejn dan ir-raġel, niżel taħt l-ilma. Lil dan ir-raġel ma naftux. Jien komplejt sejjer lejn l-art u Rita tax-Xewkija kompli ġejja warajja. Fim minnhom saqsitni jekk kienx żewġa u jien biex nagħmilha kuraġġ u ġibta iva. Hi iżda qalt li dik ma kienitx li vuċi ta' żewġa. Jien ġibtilha skuża li kont maħnuq bl-ilma baħar. Hawnhekk għal darb'oħra provajt nitla' u din id-darba mewġa għenitni u sibt ruħi l-art. Ma li tlajt l-art, mort nagħti lajnuna lil Rita. Iżda ġiet mewġa kbira u ma rajtix iktar. Wara pajtila minn ħondoq ir-rumien u rajt xi nies niżlin lejn ix-xatt. Minn hemm pajtija lejn l-asa tal-qala. Hemmhekk kellimt lit-tabib Salvino De Bono li offri li l-karozza tiegħu u waslitni sad-dar. Meta wasalt id-dar in-nifs naqasli. ċempilt tat-tabib u ġabuni l-isptar ċentrali tal-Belt Victoria. L-ewwel 5 katavri ta' Manuel Vella, Paolo Vella, Giuseppe Dingli, Salvo Buttigieg u Carmenu Grima instabu l-ħadd 31 ta' Ottubru fl-inħawi ta' Hondoq ir-Rumien. It-3 ta' Novembru instabu l-katavri ta' Rita Buttigieg mix-Xewkija u tal-kuntistabli Mikiela Zoppardi. L-għada instabu l-katavri ta' Salvo Refaro minn Ainsilem, Dominku Attard mix-Xara, Wistin Magro mix-Xewkija, Giuseppe Xikluna mill-Belt Vittoria, George Kurmi minn Nadur, Manuel Camilleri miż-Żurrieq li kien l-uniku Malti fuq il-Luzzu u tal-kuntistabli Carmenu Zoppardi. Il-ħamis 4 ta' Novembru instabu aktar katavri. Dawn kienu ta' George Gallia miż-Zebbuċ, Grezju Magro minn Nadur, Gianni Merċieqa mis-Sannat u Manuel Zammit mix-Xewkija. Is-sibt 6 ta' Novembru instab il-katavru ta' Ċikku Portelli mill-Belt Vittoria. Sadan it-tant, l-4-3 ta' Novembru sar funeral nazzjonali għal vittmi li kienu nstabu sa dakinhar. Il-ġurnal Il-Berqa kien ta' deskrizzjoni tal-atmosfera f'Għawdex f'dan il-jum ta' niket. Għawdex kien libes il-libsa tal-vistu, kien jum ta' niket. Kullum kien kont il-maħbnada riperpru sa' nofs l-arblu, id-djar, il-ħwienet, il-kazini u postijiet oħra kollha biba magħluqa jew faxxa sewda. Il-niben kollha ta' dioċesi bleħen ta' swit il-qalb kont ta' sikwit tismagħhom idoqqu. Kien ta' bilħaq jum ta' vistu nazzjonali. Miet ta' uċin inġabru l-Belt Vittoria biex jaraw il-funeral. It-toroq minn fejn għadda l-funeral kienu ippakjati bin-nies bidmu fajnejhom. Il-biki li rajna kien xi ħaġa tal-għaġeb u żgur li Għawdex fi ġrajjietu qatt ma ra niket kbir. Ftit qabel 8:30 ta' filgħodu wasal ħdejn il-bib ta' wara tal-isptar ta' Għawdex il-kleru u l-arċipriet. Ftit wara beda l-funeral. Il-kleru mmarċja l-ewwel u wara nġarru 7 katavri wieħed wara l-ieħor. Quddiem il-katavri kien hemm kwantità kbira ta' kuruni. Wara kull katavru mxew nies tal-familja misturin bl-iswed jikbu u jbikku. Kienet ċena għal kollox ta' swit il-qalb. L-għada tal-funerali l-Luzzu tella minn il-baħar u ġir munkat sal-imġar. Fil-Luzzu instabet gaġġa tal-asafar li kienet ta' tfajjel Carmenu Attard. Instabet ukoll valiġġa b'sett tat-tieċ li skont Attard kienet tal-Pulizija Carmenu Zoppardi li kien wasal biex jiżżewweġ. Fil-Luzzu instab ukoll żverjalin. Il-Prim Ministru Paolo Boffa kien waqqaf kumitat tal-ġbir tal-flus li kellhom jitqasmu fost il-qraba tal-vittmi ta' traġedja. Saru suġġerimenti sabiex jiġu organizzati okkażjonijiet u laqgħat ta' divertiment bl-iskop li jinġabru l-flus. Kienet saret inkjesta maġisterjali dwar din it-traġedja mmexxija mill-Maġistrat Giovanni Guder. L-espert Giuseppe Caruana kien sab li l-Luzzu involut fl-arqa kien kapaċi jġor 13 il-persuna. Dakinhar ta' traġedja kien qed iġorr 27 passiġġier. Il-Prim Ministru Boffa kien ħatar kumitat biex jagħti r-rakkomandazzjoni tiegħu fid-dawl tal-inkjesta maġisterjali.
Fir-rapport ippreżentat fit-tmiem l-1949 kien ġie rakkomandat li ebda opra tal-baħar ma kellha titħalla ġor passiġġieri jekk mhux awtorizzata u li ma kellhomx jitabbew aktar passiġġieri minn dawk awtorizzati. Id-disgrazzja ta' Hondo ir-Rummin ħallit 23 vittma, 22 raġel u mara waħda, salvaw biss 4 persuni kollha rġiel. Fiż-żewwieqa fl-Imġarr Għawdex hemm monument li jfakkar lil dawk li tilfu ħajjithom fil-baħar bejn Malta u Għawdex is-Sibt 30 Ottubru 1948. Kull sena issir ċerimonja ta' tifkira fejn jingħata ġieħ li 23 vittma ta' din it-traġedja. Għadna kemm segwejna fuq fom kulħadd. Ġrajiet mill-modi b'kitba ta' Mark Farrugia, ari ta' Claudette Bela Baldacchino, bis-sem ta' Mark Doneo, Antoinette Falzon u Anton Falzon. Bi produzzjoni ta' Renato Vella għal One Radio.